Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nofru din il-qudiesa għal Ruħ Giuseppe Remblik. Kuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misterja qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt id-dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Ħares lejna, o Alla, li toħloq u tmexxi kollox u għatina li naqdu b'qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħniena tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jekk Kristu hu mxandar li qam mill-imwiet, kif jgħidu xi wħud minnkom li ma hemmx qawmien tal-mejtin? Jekk ma hemmx qawmien tal-mejtin, anqas Kristu ma qam mill-imwiet. Imma jekk Kristu ma qamx mill-imwiet, firħa hi il-predikazzjoni tagħna u firħa wkoll il-fidi tagħkom. U aħna noħorġu wkoll ta' xhieda f'olozz ta' Alla għaliex inkunu tajna xhieda kontra Alla li huwa qajjem lil Kristu mill-imwiet filwaqt li ma jkun qajmu xejn jekk hu tassew li l-mejtin ma jqumux. Għax jekk il-mejtin ma jqumux, anqas Kristu ma kien imqajjem. U jekk Kristu ma kienx imqajjem, firħa il-fidi tagħkom u intom għandkom fid-dnubietkom u mitlufa wkoll huma dawk li raqdu fi Kristu. Jekk għandna tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma l-bnedmin. Imma Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Il-kelma tal-mulej. Nitennew mulej bid-dera tiegħek. Nitennew mulej bid-dera tiegħek. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati widen għat-talb tiegħi bla huma xuftejja. Nitennew mulej bid-dera tiegħek. Insajjaħlek għax int tweġibni o Alla, ressaq widintek lejja, isma' kliemi, uri t-tieba tiegħek tal-għaġeb, int li teħles mill-edewwa lil min jittama fil-leminija tiegħek. Nitennew mulej bid-dera tiegħek. Bħal ħabba tal-għajn ħarisni, għaddel ta' ġwenħajk kenninni, imma int fil-ħaq għad nara l-wiċċek meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Nitennew mulej bid-dera tiegħek. Alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qabad idur li bliet u l-irħula jippredika u jxandar l-Evanġelju tas-saltna tal-Alla. Kellu miegħu 12 u xi nisa li kien fejjaqhom minn spirti ħżiena u mill-mard. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala,
li minna kien ħarġu 7 xjaten, Ġwanna mart Ħużija, prokuratur ta' Erodi, u Susanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Il-kelma tal-mulej. Evangelika dik Ġesu ħareġ ixandar l-Evanġelju tas-Saltna Talla. U ma' Ġesu kien hemm 12 u dawn in-nisa li kienu jaqduhom. Ftit għandna informazzjoni għalkemm din l-informazzjoni fuqhom diġà hija ħafna ħdejn l-informazzjoni li għandna fuq xi mill-Apostli. Però dak li narfu, dak li naraw f'din il-kelma hija kif dawn kienu diġà qegħdin Ġesu kien diġà qiegħed itihom il-kriterji biex jinterpretaw dak li imbagħad rajna fl-ewwel qari, il-qawmien tiegħu. Ġesu ħareġ iħabbar l-Evanġelju s-Saltna Talla, imma l-ikbar bxara hija li juġi biex isalvana li din hija l-bxara tajba u li juqam mill-imwiet. Issa huma din it-toma tal-qawmien mill-imwiet għamluha diġà, l-esperjenza tagħhom diġà meta hu kien għadu magħhom, meta huma kienu miegħu u għajjimhom mis-sitwazzjoni tagħhom. Is-Saltna Talla ħelsithom min minn spirti ħżiena, min mill-mart. Mela l-qawmien ta' Kristu fil-ħajja tagħhom setgħu jifhmuh bl-esperjenza li huma għamlu. Ejja nitolbu l-Ġesu itina din l-esperjenza jew aħjar jagħmilna konxi tagħha. Ħalli nkunu fejn nkunu naqduh bħal dawn in-nisa. Għaliex? Għax inkunu qegħdin xhieda kullimkien ta' dik l-esperjenza li għamilna tal-qawmien. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejja nresqu dawn it-talbiet tagħna quddiem il-mulej, quddiem il-Missier tagħna li jinsab fis-smewwiet, Missier ħanin. Għamel li nkunu dejjem ħaġa waħda ma' Ibnek Ġesu permezz tal-Ispirtu Santu u li fid-dbatijiet tagħna qatt ma nifqu nagħmlu esperjenza tal-qawmien ta' Kristu nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha pellegrini li jiġu f'dan is-santwarju, għal morda u għal dawk li jieħdu ħsiebhom biex hawnhekk mulej għad-del tal-mant tal-Verġni Marija isibu l-faraġ tagħhom u jdawru wiċċhom lejn Ġesu. Nitolbu għalina l-kol hawnhekk miġburin biex inti qatt ma tieqaf tagħmel minna xhieda tal-mewt u l-qawmien tiegħek nitolbu. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna.
Jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħenna lina mulej u isma' t-talb tagħna, ilqa' bitjieba dawn l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għamilna li għal ġieħ ta' ismek sejrin nagħmlulek kull wieħed u waħda minnha tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jint battulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int, mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppa li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, agħtina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, agħtiha sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem ta' Kristu.
saffja li kellu x-xorb li ħadna biex dan id-don li inti tajtna jkun jiswilna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li d-don tas-sema li jirċivejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u l-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Ejja ngħidu tliet Ave Marijiet f'ġieħ tliet ijiem li l-ġisem ta' Marija dan fil-qabar kif talbitna nagħmlu minn dan is-santwarju. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna